Darb'oħra llum kellna konferma mill-Parlament Ewropew illi l-istituzzjonijiet demokratiċi ta' pajjiżna huma maħtufa mill-Gvern biex jipproteġi 4 min-nies li huma viċin il-Prim Ministru. Illum konferma oħra li tagħna l-Parlament Ewropew hija illi il-Maltin u l-Awċin mhumiex waħedhom. Għandhom magħhom il-gruppi politiċi kollha fil-Parlament Ewropew li qegħdin jgħinuna biex naraw illi l-istituzzjonijiet tagħna jerġgħu jkunu b'saħħithom. Illum il-Parlament Ewropew huwa magħna iktar minn qabel biex nassiguraw li l-korrotti jitilgħu jiffaċċjaw il-ġustizzja. Illum għandna konferma minn dan il-Parlament Ewropew li ħadd m'għadu jemmen lill-Prim Ministru jew lill-Ministri tiegħu. Illum il-Ministru Bonnici ma naħsibx li ħareġ minn dan il-Parlament ferħan għaliex f'wiċċu id-deputati għalulu li llum f'pajjiżna għandna gvern korrott, gvern illi madwar il-Prim Ministru tiegħu jeżistu nies li huma kriminali u li qegħdin jagħmlu ħsara kbira lil pajjiżna, ħsara kbira lill-ekonomija, ħsara kbira lis-settur finanzjarju u ħsara kbira lir-reputazzjoni tal-poplu Malti u Awċi. Din mhix ġlieda kontra Malta u kontra l-Maltin u l-Awċin, din ġlieda kontra gvern korrott li kuljum qed iħalli li l-reputazzjoni tagħna tiġi imbarazzata. U allura aħna ħanibqgħu nagħmlu ħilitna kollha mal-gruppi politiċi kollha f'dan il-Parlament biex isem Malta ma jaqpax fejn hu llum, imma isem Malta npoġġuh f'post fejn jixraqlu, f'post ma' pajjiżi oħra Ewropej li huma demokratiċi u li jħadnu verament il-valuri Ewropej bħalma aħna għandna nħadmu aħna.